Mingħajr ġurnalisti u attivisti ħielsa ma tistax teżisti demokrazija. Attakk fuq il-ġurnalisti huwa attakk fuq id-demokrazija. Dan kien is-sentiment illi ħareġ fi protesta organizzata mill-Għaqda Repubblika Occupy Justice u ManuelDelija.com, protesta illi saret fid-dawl ta' diversi attakki ta' diżinformazzjoni u fake news minn ta' pie supporters tal-aħbarijiet, ġurnalisti individwali kif ukoll politiċi. Fost dawk fil-mira ta' dawn is-siti folots kien hemm ukoll is-sit ta' Net News u l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Fid-diskors tiegħu Manuel Delija qal li huwa dmir tal-Istat Malti li jipproteġi lil dawk li jikxfu l-verità. Il-Prim Ministru Robert Qabel irid ikun responsabbli wkoll għall-emil tal-Ministri u deputati tiegħu kif ukoll għall-midja tal-Partit Laburista. U għażiet jgħid li għandu jitwaqqaf minnu fih l-assalt fuq il-kelma ħilsa u fuq id-demokrazija. Minnaħa tagħha Louise Vassallo minn Occupy Justice saħqet li meta l-fatti jiġu mawġa tkun qed tiġi medda id-demokrazija. Hija qalt li huwa dritt tal-ġurnalisti u tal-attivisti li jkollhom aċċess għall-informazzjoni. Louise Vassallo qalet li kienet tistenna li ssir kundanna minn kull deputat tal-Gvern kif ukoll mill-awtorità tax-xandir għall-attakki li saru fuq il-medja. Emmanuel Mifsud, President ta' PEN Malta, saħaq li dak li qed iseħħ huwa forma oħra ta' ċensura fejn qed jitħarsu l-interessi ta' ċerti persuni. U appell il-mexxija tal-pajjiż sabiex jaħdmu biex il-libertà tal-kelma tkun dritt assolut. Minnaħa tiegħu il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina sostna li l-poplu Malti għandu jkun informat b'mod sħiħ b'dak li qed iseħħ kif mingħajr ġurnalisti l-pajjiż ma jkunx wieħed demokratiku. Huwa qal li ma jistax ikun l-istat jibqa' jibgħat messaġġi li jħawdu l-imħuħ. Aquilina żied jgħid li l-kultura ta' intolleranza lil ġurnaliżmu ħieles trid tispiċċa darba l dejjem. Il-protesta kienet appoġġjata mill-kmamar tal-aħbarijiet ta' Newsbook, The Malta Independent, illum Net News, Malta Today, For Malta.tv u Side Street. Jappoġġjawha wkoll kien hemm l-NGOs KSU, SOS Malta, Aditus Accessing Rights, PEN Malta u Malta Women's Lobby. Preżenti għal din il-protesta kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, kif ukoll diversi deputati u esponenti tal-Partit Nazzjonalista.